Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar ix-xogħlijiet diversi tal-kittieb Francis Ebeyer. Minn romanzi sa novelli, imma fuq kollox drammi. Ebeyer huwa figura letterarja importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Francis Ebeyer twieled f'Haddingli fit-28 ta' Awwissu 1925. Ommu missieru kienu tnejn għalliema. Fl-1942 ta' 17-il sena mar jaħdem bħala interpretu fl-Afrika ta' fuq. Hemmhekk dam sena u wara li ġie lura Malta fl-1944 beda jgħallem l-Ingliż, sakemm eventwalment laħaq Sur Mast. Ebeyer beda jikteb l-Ingliż, iżda fl-1950 beda jikteb ukoll bil-Malti. Ebeyer huwa meqjus bħala missier it-teatru modern f'Malta. Id-drammi tiegħu huma intellettwali u l-karattri f'dawn id-drammi fost oħrajn narawhom isaqsu dwar l-eżistenza tagħhom. Ebeyer miet fl-10 ta' Ġunju 1993. Il-teatru ta' qabel Ebeyer kien ħafna drabi mibni fuq il-farsa jew fuq il-melodram. Ngħidu sa' snin 60 il-teatru Malti naturalment kien interessanti għax kien qed jirrifletti poplu li qed jiżviluppa, imma forsi kien għadu ma wasalx f'livell intellettwali li jagħmlu eċitanti jew b'xi mod li se jżommok. Naturalment kellna t-teatru romantiku ta' bejn il-gwerer, kellna l-bidu tat-teatru realista, u naturalment kellna t-teatru popolari li kien għadu għaddej mis-seklu 19. Forsi l-iktar ħaġa interessanti hija li meta jitfaċċa Ebeyer jitfaċċa miegħu wkoll it-teatru realista ta' nies bħal Ketkuti u Diakonu. Insibu wkoll id-dram bl-Ingliż. Kif evolva dan sa ma daħal fix-xena Ebeyer? Il-teatru bl-Ingliż kien kurrent sekundarju f'Malta meta nitkellmu dwar il-kittiba Maltin. Naturalment kellek kittiba Ingliżi illi kienu qed jiktbu bl-Ingliż u Malta u li kienu qed jitellaw dawn ix-xogħlijiet, pantomimi u xogħlijiet oħrajn. Però dak huwa biex ngħidu hekk kurrent illi baqa' iżolat. Ġifieri daw kienu xogħlijiet li jittellaw minn atturi Ingliżi, udjenzi primarjament Ingliżi, u allura ma kellhomx influenza kbira fuq il-Maltin. Qabel Ebeyer ma naħsibx li kellna awturi importanti li kitbu bl-Ingliż teatru. Wara li kien beda jikteb ir-romanzi bl-Ingliż, Ebeyer beda jikteb xi radiodrammi bil-Malti. Jekk naħsbu ftit fuq il-radiodrammi, ġifieri x-xogħlijiet li primarjament kiteb bejn l-1950 u l-1960, huwa perjodu fejn il-kittib qed jipprova jsib il-pinna tiegħu, qed jipprova jsib l-istil tiegħu, mhumiex kollha xogħlijiet interessanti, fil-fatt laqas Ebeyer innifsu ma kien interessat jistampom daw. Ġifieri ħafna minnhom qatt ma deru wara li xandru. Fil-fatt naħseb wieħed mill-ftit li kien iħossi li tajjeb biżżejjed biex jippubblikah kien fil-bidu tal-ħamsinijiet Ġbar fix-xemx sewwa li kien der f'wieħed mir-rivisti tal-Malti, u ftit iktar tard imbagħad kellu s-sejħa ta' Sarit illi inkludih fl-ewwel volum ta' drammi tiegħu. Mill-bqija ma tantx naħseb illi kien joss dan ix-xogħol, kien isu l-apprentistat tiegħu. Ix-xogħlijiet tiegħu jsiru interessanti ħafna. L-1960 il-qoddim meta jibda jikteb għal palk, għandu l-ispazju ġdid fej jaħdem li huwa il-teatru Manuel wara li reġa' infetaħ bħala teatru pubbliku, bħala teatru tal-Istat, u hemmhekk jibda jitkellem bleħen sod, bleħen li huwa matur issa, u jesperimenta b'temi li varjaw minn dawk nazzjonali sa dawk li forsi huma aktar nsejħulhom universali. Ebeyer kiteb ukoll xi drammi bil-lingwa Ingliża.
Il-biċċa l-kbira tad-drammi tiegħu Bejjer kitibhom bil-Malti. Ftit li xejn kiteb drammi bl-Ingliż u id-drammi l-iktar importanti huma kollha bil-Malti. Differenza għal dak li jagħmel fin-narrattiva. Fin-narrattiva kiteb kważi dejjem bl-Ingliż ħlif għal xi eċċezzjonijiet. Sewa, ġifieri naħseb illi l-ħsieb tiegħu kien illi d-drammi qegħdin biex jiġu konsmati, biex jiġu ppreżentati mill-ewwel lill-udjenza li naturalment hija Maltija. Bejjer barra li kien kittib kien ukoll direttur, ġifieri kien jitella x-xogħlijiet tiegħu u immedjatament ma kienx interessat ħafna jew immedjatament illi jippubblika x-xogħlijiet tiegħu. Fil-fatt ħafna mid-drammi tiegħu ġew pubblikati snin wara li deru, waqt li meta qed titkellem dwar il-romanzi, naturalment kien qed jippubblikhom għaliex dak kien il-mod kif jilħaq il-pubbliku, kien qed jippubblikhom bl-Ingliż għax kellu t-tama li jilħaq pubbliku wiesa. Bl-Ingliż ma tantx għal dak li għandu x'qasam ma' teatru ma tantx kien interessat illi jinterpreta daw it-temi. Forsi għax il-pubbliku tiegħu kien wieħed illi sejmur il-Manuel biex jara dat-teatru bil-Malti li qed jitkellem dwar ftit jew l-istess udjenza li hemm fit-teatru. Fil-fatt ma tantx kiteb drammi bl-Ingliż illi ħallew impatt lokalment. Li kien jagħmel imbagħad Bejjer kien li ħafna mid-drammi importanti tiegħu, speċjalment ta' snin 60, traduċihom hu nnifsu għall-Ingliż u ppubblikhom għal pubbliku iktar wiesa. U xi drabi daw id-drammi ttellaw anki bl-Ingliż. Dawn id-drammi tal-bidu kienu jiġu pubblikati mid-dar tal-pubblikazzjoni Klabb Kodba Maltin. Ir-relazzjoni ta' Pawlu Mizzi papa ma' Francis Bejjer kienet waħda mibnija fuq il-letteratura, fuq il-kitbiet li kien jagħmel Francis, imma wkoll kienet relazzjoni ta' ħbiberija kbira. Tant li t-tifel tiegħu ħafna drabi kien qatta sjuf magħna d-dar tagħna Għawdex, għamel aktar minn sena waħda u għadna ħbib sal-lum. Jiena niftakar il-Francis jiġi d-dar, Francis dejjem persuna twilina ta' tifel żgħir. Fat ħafna żar anke minn Damien, ta' tifel żgħir nara tal-persuna illum forsi niddeskrivi eċċentriku, anke il-mod kif jilbes ma kienx jilbes b'mod li konna naraw pereżempju jara l-papa kien iżjed għall-avantgardi, ġi mhux qed ngħid eċċentriku, mhux qed ngħid xejn ħażin. Però jiġi d-dar dik il-vuċi, jiċċajta ma' kulħadd, jitkellem ma' kulħadd, però sfortunatament ħabba l-età tiegħi ma stajx napprezza il-ġenju tiegħu tal-kitba. Kien hemm ukoll nista' nimmaġina diskussjonijiet għax lejn l-aħħar ta' snin 80 dwar id-drama minħabba li id-drama għaw Malta għad kif anki b'mod internazzjonali mhuwiex kommerċjalment vijabbli bħala pubblikazzjoni. Allura kien hemm ukoll xi diskussjonijiet mal-papa fuq dawn. Fil-fatt kien daħal għalih bank li ħansemmi għax m'għadux jeżisti l-Mid-Med Bank biex ippubblika ċerta numru ta' drama anki permezz ta' sponsorship għal kodba li għamilnielu. Naħseb meta qed nitkellmu dwar ix-xogħol l-iktar importanti għat-teatru ta' Bejjer, għalija hemm żewġ fażijiet. Hemm il-perjodu tas-sittinijiet illi kien qed jitkellem b'lingwaġġ sperimentali u hemm uħud mid-drammi tiegħu li huma b'saħħithom ħafna. Naħseb wieħed milli joġobni l-iktar huwa Boulevard, tieni dram tiegħu li bażikament qiegħdu fl-istess perjodu ma' kittieba li kienet jikbu teatru tal-assurd. Ġifieri fil-bidu ta' snin 60 kienet jaqbad stil ta' teatru li kien invoga ħafna biex jinterpreta il-qagħda tad-dinja
fil-gwerra birda u il-mod kif il-bniedem kien tilef, jew ħafna nies kienet iħossu li kien tilef triqtu. Fl-istess perjodu għandek drammi oħrajn interessanti, pereżempju Menz jitratta dil-qagħda tal-bniedem iżolat mill-bqija tad-dinja u l-bqija tad-dinja ma tistax tifhmu. Forsi indirettament kien diġà qed jitratta l-problemi ta' Malta li qed tinbidel u qed issir iktar industrializzata, iktar kummerċjali, iktar moħħa fil-flus, sewa għalkemm Malta ma tissemmix f'dak id-dram. Mbagħad għandek fil-snin 70 naturalment 3 drammi dejjem norbothom flimkien il-ħadd fuq il-bejt meta morna tal-Mellieħa u l-Imnarjas minn il-qtil. Daw huma id-drammi żgur l-iktar drammi li kellhom impatt li rawhom nies meta deru, l-iktar drammi li reġgħu ittellaw drabi oħrajn. Sewa illi fihom qiegħed jitratta il-pajjiż fil-perjodu ta' wara l-indipendenza. Il-ħadd fuq il-bejt qed jitratta il-kriżi tal-klassi tan-nofs li f'daqqa waħda tibdel il-mod kif tgħix jew il-mod kif tgħix m'għadux daqstant jagħmel sens għal dal-pajjiż li inbidel bil-fors għaliex il-qagħda politika inbidlet. Meta morna tal-Mellieħa jitratta il-kriżi ambjentali li qed iħoss ġejja fuqna u l-kriżi li tolqot imbagħad il-klassi tal-bdiewa li f'daqqa waħda ndunaw li jistgħu jagħmlu l-flus jekk jabbandunaw ħajjithom. Imma x'jiġi mal-flus tiġi il-kriżi eżistenzjali li inti wara l-flus m'għandek xejn iktar. Sewa ġifieri hija xi ħaġa li forsi llum inħossuha ħafna imma f'nofs is-snin 70 bejjek jiena arawha ġejja fuqna. U meta morna l-Imnarjas minn il-qtil huwa dramm li qed jitkellem dwar iż-żgħażagħ li qed jippruvaw jifhmu kif inbidlet id-dinja waqt li huma qed jikbru. Ġifieri żgħażagħ li saru adulti fil-perjodu immedjatament wara l-indipendenza li għandhom affarijiet li qabilhom ma kellhomx, imma ftit jew ma jafux jagħmlu sens minnhom. Li huwa dramm ieħor interessanti u saħħtu. Mbagħad ħafna minn daw it-temi jibqa' jitrattom fi drammi oħrajn, pereżempju f'Karnival, l-istess il-kriżi bejn Malta l-qadima u Malta l-ġdida, nuqqas ta' komunikazzjoni bejn it-tnejn. Drammi li semma ħafna huwa l-aħħar drammi li kiteb il-ġaħan ta' Binġemma. Forsi mhux l-aħjar dramm tiegħu f'livell ta' struttura, però huwa żgur l-iktar dramm li jgħid min kien Ebejjer. Għaliex Donnu Ebejjer kien jaf li mhux se jkollu opportunità oħrajn illi kellem lill-pubbliku tiegħu allura rrid iferra qalbu, rrid jgħid kull ma kellu xi jgħid, anke l-affarijiet li forsi kien diġà għalhom qabel. Fid-drammi tiegħu Ebejjer juża lil karattri biex jikkritika jew jgħaddi kummenti dwar is-soċjetà ta' żmienu. Ebejjer ħoloq ħafna karattri li huma f'saħħithom u li kważi huma xempji jew eżempji ta' parti mis-soċjetà Maltija. L-ewwel li jiġini f'moħħi huwa l-karattru ta' Rita fil-ħadd fuq il-bejt, il-karattru li kienet taħdem Carmena Zoppardi fil-verżjoni oriġinali u anke fil-verżjoni għat-television. Il-karattru tal-din il-mara tal-klassi tan-nofs illi dejjem għexet il-privileġġi tagħha isu bid-dritt illi għandha għandha daw il-privileġġi, però d-dinja ta' madwara qed tinbidel u ma tistax tifhem għalfejn qed tinbidel. U Ebejjer jispjega l-bidliet tagħha bħala sterilità, jirrappreżenta bħala mara sterili illi allura ma tistax tagħti xi ħaġa għal din il-Malta li trid tkompli
Lesa kemm Rita nnifisha tifhem x'tista' tikkontribwixxi u tista' tikkontribwixxi biss jekk tifhem il-bqija tas-soċjetà, s-soċjetà kollha illi sadattanti kienet qed tirrifjuta. Bħal fid-drammi, Ebejjer kien ukoll kittib prolifiku fejn jidħlu ir-romanzi u n-novelli. Francis kiteb xogħol importanti ħafna bl-Ingliż. L-Ingliż kważi kien jiġih b'mod naturali. L-Ingliż tiegħu huwa sabiħ immens, jekk niftakar sew, kien tħajjar jibda jikteb il-novelli jew ir-romanzi bl-Ingliż għaliex il-BBC kienu aċċettawlu xi short story tiegħu. Imma dana l-bidu umli ta' kitba bl-Ingliż, Ebejjer fl-opinjoni tiegħi kiteb kapolavuri li jinkludu Wreath for the Innocents, Evil of the King Cockroach, In the Eye of the Sun u Requiem for a Maltese Fascist. Fl-opinjoni tiegħi il-valur letterarju ta' dawn ix-xogħlijiet li huma romanzi bl-Ingliż kienu fl-opinjoni tiegħi ġerajt fl-istess qasam ta' suċċess li kellu Francis Bejjer bil-bċejjex teatrali tiegħu bħal Mens u l-Pija. Fl-opinjoni tiegħi u nisħaq li din hija opinjoni soġġettiva, Requiem for a Maltese Fascist huwa l-aħjar romanz bl-Ingliż ta' Francis Bejjer. Għaliex naħseb fih meta Bejjer jirrakkonta n-narrattiva tiegħu b'mod l-iktar b'saħħtu jiddeskrivi kif Malta mhux biss ta' żmien il-gwerra imma ta' wara l-gwerra inqabdet f'diversi elementi ta' ideoloġija li fortunatament jew sfortunatament Malta nexxiela ma taqax taħt il-madmat tal-imperializmu koloniali u f'dal-każ Taljan, imma wkoll għaliex fascist huwa interessanti għaliex għalija jinniedi narrattiva kontroversjali fil-qasam politiku. Ikkommentajt dwar kif briħet il-kitba ta' dawn ir-romanzi, Ebejjer jidher li l-Ingliż għalih kien jiġih ingwanta. Il-lingwa Ingliża għalih kienet pjattaforma lingwistika importanti ħafna u tajba ħafna għaliex l-espressjoni tiegħu biex akademika imma l-Ingliż jinqeda bih ukoll bħal ma Ebejjer inqeda bil-Malti biex esprimi ruħu mod versatili, kważi realista bħalma wara li għamel fil-teatru importanti kollu tiegħu. Hemm naħseb li permezz tal-kmand importanti li kellu fuq il-lingwa Ingliża biex xogħol tiegħu Ingliż, Francis irnexxielu joħroġ lil minn xtutna għaliex ovvjament bl-Ingliż Franz kellu udjenzi lil minn xtutna. U dan importanti biex Franz jiġi meqjum u aċċettat bħala l-aħjar drammaturgu Malti, imma f'dal każ ukoll importanti fl-istorja tal-romanz Malti. L-uniku romanzett bil-Malti ta' Ebejjer huwa Il-ħarsa ta' Rużan. Jien naħseb li Il-ħarsa ta' Rużan huwa romanz mimni f'sens ta' ġeneru letterarju b'mod li ma tistax sejjaħ romanzett imma romanz. Jiena kelli nistudja x'rid jagħmel dan ir-romanz Ebejjer għaliex jiddirġejtu għat-televiżjoni. U allura kelli nara kif il-ġenju letterarju ta' Ebejjer nittraduċih biex jagħmel sens fuq l-iskrin iż-żgħir. Essenzjalment fil-ħarsa ta' Rużan
Bejjer jagħmel replika ta' xi prova jagħmel ellu l-Mercer b'leli ta' ħażajr. Interessanti kif Roseanne li hija raħlija, ma ninsewx li Bejjer kien minn ħaddingli u trabba fil-kampanja u kien jaf jitkellem bil-lingwa dinglija tal-bdiewa. Meta ġie biex jikteb Ħarsa ta' Roseanne, inqeda ħafna bid-dingliżmu tiegħu għaliex ikkrea lil dil-bidwija Roseanne bħala n-nukleu li tirrappreżenta sensiela ta' ġenerazzjonijiet li matulhom Malta evolvit mill-illitterizmu għal biex issir pajjiż li jevolvi b'letteratura u biħsibijiet politiċi eruditi u li għamlu sens modernista. U naħseb li allura Bejjer innexxielu bil-Ħarsa ta' Roseanne mhux biss ikun profetiku għal x'ġara wara li ħallina fil-qasam politiku Malti, imma wkoll jagħti kontribut letterarju u drammatiku televiżiv b'da xogħol importanti li fl-għoni tiegħu l-aħjar wieħed mill-aħjar l-għandu. Issa se naqraw silta minn Il-Ħarsa ta' Roseanne ta' Francis Bejjer. Il-bidu. Marc Antonin jgħid il-ġrajja tiegħu. Il-ħarsa tagħha. Il-ħarsa tagħha kienet qisha ġejja. Il-ħarsa tagħha kienet qisha ġejja mill-botnet tal-bidunet. Mill-botnet tal-bidunet. Qisha minn ħafna qabel mal-għalqa fejn jien iltqajt magħha l-ewwel darba u ħabbejta kienet biss għalqa. Imma semm minn xi bosk bla dajjer u xmajjar u tajr stramp u annimali mill-Afrika u mill-Ewropa. Illum tifkira biss f'demna. Jew dubju serju xjentifiku, jew verità, jew xejn ħlif xenqa għal wisa ta' dawk li jgħixu fiċ-ċokon wisq. Jew nostalġija għall-eruq, l-oriġini tagħna. I baqgħet ħares lejja u jien il-għajnejja ma stajtx naqlaħhom minn fuqha, hekk mal-ilmaħna lil xulxin. U kienet ir-rebbija, masqa fida, bewsit żgħar ta' ħamrija fuq ġbina u fuq il-ħita. Kif rajna u smajna, Francis Bejjer huwa ġgant letterarju fl-istorja riċenti tagħna. Ix-xogħlijiet tiegħu għadhom qegħdin jiġu studjati minn eluf ta' studenti sal-ġurnata tal-lum. Bekk ġejna tmiem programm ieħor ta' Kitbiet Minsija. Narawkom għall-programm li jmiss.